U Vinny reġa' sab xogħol. Xogħol ma' tal-Gypsum. Mela, Vinny, bonġu. Mela, s-sejt irid box hawn, sewa, jibda minn hawn, jitlaq metru nofs. Metru nofs hawn jiġi Vinny għazra. All right, no, ma t-tmaax, lejli. U bibta 70 fin-nofs. Ta' 70, all right. Mor komplessa, għalli fejdi ma' nibdajt l-lom fil-Gypsum. Vinny. Kompli ġejt. Ħanġib l ta' Vinny. L-lom dajt fil-Gypsum, jena ma' dan għabsan għamel. Trina l-fidem jaqali jgħat. Lajn dritt, rajto? Importanti, ta' xogħol, kalla kollox jiġik żmagat. All right, watan. Għastammen feħħa uħrot jek. Chief! Chief! Vinny! Oh, Joe, jgħat! Naħseb s-sakkart! Mela, bif m'għandix. Bib? Ajwa, kalli namel il-bib. U naf li kalli namel il-bib! Ma tabna maħax, lejli! Vinny, għala kif ħatamnu l-ċawnek, kollox minna ġew. U daqsek, spiċċajt minn mana. Kaċċejni! Tiġiġ għal-boka, ġaw. Oj, ma, għaj kaċċejni fuq daqxajn ta' bib! Kaċċeni, hej. U għal darbohra Vinny reġa' tkeċċa mix-xogħol. Jekk għandkom xi xogħol tajjeb għal Vinny, ibatulna.